Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi bl-għajnuna tal-Għaqdiet Siġġuwin qed jerġa' jorganizza l-attività tal-mixela ta' ħamis ix-xirka. Waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-istess kunsill ġie spjegat kif fil-pjazza se tkun għaddejja wirja organizzata mill-Aqdar Mar Siġġiewi li se jkunu qed jinkorporaw ukoll disinji b'simboli tal-ġublew tat-tama. Lejn il-kappella medjevali ta' Ħal Xluq se jkun hemm ukoll wirja ta' kwadri artistiċi tikkumplimenta din il-mixela imtella mill-Laqda tan-nar. Din l-Laqda se tkun qed tgħin ukoll bit-trasport mill-pjazza. Net News tkellem ma' Sindku Julian Borg dwar din l-attività tant mistennija li tiġbed l-interess ta' bosta familji Maltin u Għawċin. Apparti il-Kunsill Lokali għandna laqdiet tal-Gazim Banda San Nikola, is-Siġġiewi Festival Brass Band, għandha laqda tan-nar u għandna wkoll laqda tal-Armar tas-Siġġiewi li dawn l-erba' qdiet ser ikunu qegħdin jgħinu lill-Kunsill b'kollaborazzjoni mal-Kunsill sabiex nagħmlu l-attivitajiet tal-mixela. Il-mixela maqsuma f'żewġ partijiet differenti, għandek il-mixela tal-pjazza li ilha ssir issa wkoll għal numru ta' snin bil-fjakkoli u għandek il-fjakkolata wkoll ta' madwar is-salib tas-salib tal-Għolja, hemm ukoll fjakkolata żgħira fejn il-kappella ta' Ħal Xluq. Allura dawn iż-żewġ partijiet flimkien mal-erja ta' Ħal Xluq tliet partijiet fis-Siġġiewi ser ikunu qegħdin f'ħamis ix-xirka il-ħamis li ġej 17 ta' April jagħtu sfond ta' dak li huwa verament is-Siġġiewi tal-kultura fl-aħħar mill-aħħar tas-Siġġiewi. Din it-tradizzjoni tal-mixela bdiet fl-1994 u issa saret sinonima mal-kalendarju tal-attivitajiet tal-ġimgħa mqazza li jsiru f'pajjiżna.